Studju li der f'The New England Journal of Medicine juri li nisa infertili li jagħmlu użu minn trattament sfriżat tal-IVF għandhom iktar ċans ta' suċċess minn nisa li jieħdu trattament frisk. L-istudju sar fuq grupp ta' 1500 mara li tbati minn Polycystic Ovary Syndrome, kundizzjoni li tikkawża l-infertilità fejn uħud minnhom ingħataw trattament friżat u oħrajn trattament frisk. 49% tan-nisa li ħadu trattament friżat kellhom tqala ta' suċċess, filwaqt li 42% tan-nisa li nataw trattament frisk kellhom dan l-istess riżultat. Richard Legro, professur fl-Università ta' Pennsylvania li kontribwixxa fir-riċerka, sostna li issa nafu li trattament ta' embrijuni friżati huwa ferm iktar ideali minn dak frisk għal nisa li għandhom din il-kundizzjoni. L-istudju juri wkoll fit-trattament ta' embrijuni friżati huma inqas in-nisa li jkorru t-tarbija tagħhom. 22% biss tan-nisa li nataw dan it-trattament korrew, filwaqt li 11% iktar, jiġifieri 33% tan-nisa li ħadu embrijuni friski korrew. Polycystic Ovary Syndrome hija waħda mill-iktar kundizzjonijiet li jikkawżaw l-infertilità fin-nisa, b'sintomi li jvarjaw minn mara għal mara. Din hija riżultat ta' livell għoli ta' testosteron l-ormonu maskili bis-sintomu ewlieni jkun dak ta' ċesti fl-ovarji. Għalkemm hawn l-ebda trattament mediku għal din il-kundizzjoni, mara li ssofri minnha tista' tgħin lilha nnifisha permezz ta' dieta bilanċjata u eżerċizzju fiżiku biex ittejjeb il-fertilità tagħha.